Kollox beda fit-tfilitu meta kien jattendi il-mużew fejn is-soċi dew ikebsu fih in-namla għall-bini tal-presepju. Is-snin gerbru minn tfajjel sar żagħżugħ bin-namla li jagħmel il-pasturi. F'garaxx ġewwa Ħażebbuġ sibna lil Joseph Mikallef jiffoka u jirrifina fuq l-aħħar set ta' pasturi għal din is-sena. Mikallef iqatta ħafna mill-ħin liberu tiegħu f'dan il-garaxx jaħdem fuq diversi pasturi biex ikompli jżid mal-kollezzjoni li tot mal-mijiet. Huwa spjega ma' dan l-istazzjon kif ix-xogħol fuq il-pasturi u l-presepji jibdew mis-sajf. Mela l-ewwel tibda billi tagħmel l-sketches neċessarji bil-lapes, imbagħad kif tkun sodisfatt bl-sketch, tibda timmodellhom bit-tafal fuq idejk, jiġifieri daqshekk sempliċi. Imbagħad once li jinxfu jinħmew fil-forn, imbagħad jingħataw l-undercoats neċessarji u jitpitru biż-żeba taż-żejt. Huwa spjega li l-ewwel presepju kif nafu aħna sar fi knisja ġewwa Ruma. Mikallef qal li f'Malta il-presepju aktar daħal fl-aħħar nofs tas-seklu 15. Huwa qalilna li fil-kunvent tad-Dominikani tar-Rabat għad hemm xi pasturi tal-injam. Minkejja n-numru kbir ta' pasturi li jagħmel, dejjem jibqa' jintaqa' m'għamliet ġodda. Qal li dejjem jipprova jagħmel pasturi u forom ġodda biex iżidhom fil-kollezzjoni tiegħu u jżomm il-presepju aktar ħaj. Passjoni li ma bħala u lina ċertu dettalji fil-presepju li fih kien hemm pasturi il-ġbil tagħhom. Għallilna kif bil-pasturi jista' juri xena sabiħa u profonda ta' twelid ta' Ġesu Bambin far ġewwa Betlehem. Wara pasturi iktar għal-qalbi għandi n-attività ta' diorama l-kbira ħdimta s-sena l-oħra. Dika naħseb l-iktar grupp ta' pasturi għal-qalbi li ġew. Ma dan l-istazzjon Mikallef spjega li s-sena li ġejja hija sena speċjali ħafna lih. Fejn flimkien ma laqda ħbieb tal-presepju Għawdex, sezzjoni Għajn Silem se jkun qed jisebixxi uħud mix-xogħlijiet tiegħu f'Bergamo, l-Italja.